B'investiment ta' 9,500,000 euro bdew ix-xogħlijiet fuq il-konnessjoni prinċipali bejn Ħalqormi u Ħalluqa. Din il-konnessjoni tagħmel parti minn triq Ħalqormi u triq San Tumas. F'dan il-proġett li beda 2 filgħodu se jinbnew 4 korsiji ġodda minflok 2 eżistenti. Dan ifisser żieda ta' 2 korsiji fit-triq li ta' kull filgħodu jinġemma fiha traffiku għal dawk li jkunu jridu jmorru in-naħa ta' isfel ta' pajjiżna, b'mod partikolari n-naħa tal-ajruport. Waqt żjara li l-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg għamel fuq il-land tax-xogħol intqal li l-proġett se jinkludi wkoll passaġġi betonali ġodda flimkien ma' waqfiet tal-karozzi tal-linja u karreġġjata għar-roti li se tingħaqad ma' dik fi vja l-avjazzjoni. Il-perit tal-proġett Corinne Dimek qalet li l-proġett jinkludi madwar 1.6 km ta' servizzi taħt l-art fosthom is-sistema tal-ilma. Spjegat li ż-żewġ karreġġjati se jkunu separati b'central strip li se jkollha crash barriers, dawl LED u sistemi oħra ta' sigurtà. Bħalissa qed isiru ħitan ġodda li ħajkunu qed jinksew bil-ġebel tas-Sejjieħ. Ħankunu qegħdin ukoll ngħaddu servizzi ġodda għall-entitajiet tal-telekomunikazzjoni kompletament ġodda kif ukoll ħajkonna infrastruttura għal ġbir tal-ilma tax-xita. Ħajkonna wkoll sistema ta' dawl ġdid li ħajkun mammartu l-triq kollha mill-junction ta' San Vincenz sal-triq kollha tad-Dinitru. Il-Ministru Borg spjega kif dan il-proġett se jkompli jibni fuq investimenti oħra bilan li jitjiebu l-kapaċità, is-sostenibilità u s-sigurtà tar-rotta arterjali bejn iċ-ċentru u n-nofsinhar tal-pajjiż. Il-Ministru Borg qal kif permezz ta' dan il-Gvern ikun qed isostni l-industrija, l-ajrupporti u l-portijiet tagħna li jfissru turiżmu u kummerċ. Wieħed minn kullana ta' interventi li qed nagħmlu sabiex nindirizzaw ċertu bottlenecks li qed joħolqu inkonvenjent u konġestjoni ta' traffiku f'ċertu rotot partikolari, inkluż hawnhekk, u permezz ta' dan l-investiment ser naraw illi nżidu l-effiċenza, nżidu l-kwalità wkoll tal-ħajja tan-nies intejbuha għaliex mhux biss ikollhom inqas dewmien fit-traġitti tagħhom imma fuq kollox ukoll inqas emissjonijiet minħabba distanzi li jieħdu inqas ħin. Il-Ministru Borg qal li din il-ġimgħa inbeda x-xogħol ta' tħammil għal pedamenti taż-żewġ korsiji ġodda u qal li dan il-proġett mistenni jiġi implementat f'diversi fażijiet biex jiġi evitat kemm jista' jkun l-inkonvenjent meta jitlestew il-korsiji ġodda dawn jibdew jintużaw biex jingħalqu il-qodma u jinbnew mill-ġdid. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.